Il-Forzi Armati ta' Malta, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u St. John Rescue Corps inaqdu f'eżerċizzju ta' simulazzjoni ta' terremot immexxija minn K9 Search and Rescue Malta. L-eżerċizzju li sar fil-kumpless tal-White Rocks kien operazzjoni tal-ewwel għajnuna bil-klib. Hawnhekk qed forsi sar terremot, kollox ovvjament fit-tisju. Qegħdin infittxu għan-nies dispersa, li huma mitlufin, mirdumin, eċċetera fil-binjiet, skortati mill-Pulizija ta' Traffic, persentaċċoli mis-search hija l-informazzjoni. Għax hekk ma jkollokx informazzjoni ta' persuni li hemm f'dik il-blokka per se, hawnhekk qed ikollna, hawnhekk qed taħdem bil-limitazzjonijiet li jkollok tan-nies, allura f'kull blok bini qed nużaw persuna. Kull kelb li forma parti minn din is-simulazzjoni jgħaddi mintħejja bir-reqqa fejn jiġu malma jitrattaw l-attivitajiet tal-tfittxija bħala logħba bi skambju għal premju. Dan it-taħriġ jista' jagħmel id-differenza bejn il-ħajja u l-mewt f'emerġenza attwali. Attard spjega li kull kelb huwa kapaċi għal dan it-tip ta' eżerċizzju. Isiru testijiet meħtieġa fuq il-kelb jew kelba, ħadd ma joqgħod jgħid għax jiena l-kelb tiegħi huwa crossbreed u hekk. Jista' jkun tajjeb ukoll. Mhux fil-fatt għandna kelba crossbreed hija brava ħafna. Wadri m'hemmx għalfejn jkun ta' razza. Dan l-avveniment kien iddisinjat biex isaħħaħ il-kooperazzjoni bejn diversi aġenziji u jipprepara l-xenarji ta' emerġenza fil-ħajja reali b'riskju kbir. Simulazzjonijiet bħal dawn huma kruċjali biex jissaħħu rispons rapidu, tfittxija, salvataġġ u kapaċitajiet ta' estrazzjoni meħtieġa fil-każ ta' diżastru naturali.